Fix-xahar ta' Mejju Malta kellha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha fiż-żona euro dan ħareġ minn ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ kif ir-rata ta' qatt f'pajjiżna f'dan ix-xahar imsemmi kienet ta' 3.2%. Iċ-ċifra ta' pajjiżna inofs ir-rata medja ta' qatt fil-pajjiż taż-żona euro hekk kif ir-rata hawnhekk hi ta' 6.4%. Bl-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro hemm ukoll is-Slovenja bl-istess rata ta' pajjiżna, waqt li wara Malta u Slovenja hemm ukoll il-Ġermanja u l-Olanda. Dan fil-waqt li l-aktar pajjiżi minn fost il-pajjiżi fiż-żona euro li għandhom l-ogħla rati ta' qatt hemm Spanja b'rata kważi 12%, waqt li wara hemm il-Greċja, l-Iżvezja u l-Finlandja. Ir-rata baxxa ta' qatt f'Malta fost il-pajjiżi taż-żona euro tkompli ma' dik li kien hemm fl-aħħar xhur dan meta Malta irreġistrat fost l-inqas rati ta' qatt fl-istorja. B'dan qed ikun irreġistrat fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali b'żewġ gwerer li għaddejjin viċin tagħna dawk fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani.